Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji. Mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbilta u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bond. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Mark tal-li ġejt għal din il-podcast tagħna. ċi tejdilna daċċi dwarek jek fuq? Ma, sem ħafna ċi dajtu, għax nistaċċa kultan taqqasna f'xnaqbat najtu. Kona nistaċċa terġi għed nitkellem minn esperienzi forsi li taddim minnom li ċi kultan eġaluk titlef l-identità tijak. Tiġi jisek skizofrani kuta moħħok. Li jek najt li jien artist l-lum u penġi. Naħseb li għamilt ħafna affarijiet li ħadhom for granted. Li l-lum il-ġurnata meta ħares lihom nara nies li jkunu bdew fuq oġġett ikkakmaw miegħu l-oġġett u tagħhom ix-xorti jibqgħu jikbru fuq dak l-oġġett li jagħmlu. Jien dejjem qbist minn kull ħaġa l-oħra fil-ħajja, jekk sifirt, kexxt barra, ġejt taw, relazzjonijiet, qatt ma kelli kwiet. So bażikament nista' niddiskrivi lili b'nifsi bħala Jo ċippitatu, zugraga, farfet miġnun, tista' sejjaħ li trid. Avventurus. Issaċ naħseb fil-ħajja, għandi t-tifla ta' nofsek, simil ħafna miegħi, fis-sens li anka fl-istudji tagħha, fil-li kienet fuq il-forensika, s-sabdaqa waħda communications, tkanta, taf id-doq, jekk tiegħek pjanu d-doq u jekk tiegħek bejż id-doq. So basikament naħseb li tkun all-rounder il-kelma. Ma tkunx ġejt fid-dinja ġej. Ma tħallix ismek x'imkien hux. Tħalli ismek x'imkien. Tkunx ġejt għal xejn. Aw min jgħidlek għandna kink bil-kej. Aw min jgħidlek dak fejż hop jifhem. Aw tista' titkellem open. Mara, mara. Tista' tidher. Le importanti. Tista' tidher. Ħaniprova ma nagħmilx sequel. Nikon ta' minn podcast ieħor. Maġonnu kienet interessant. Kienu kienu għamlu dal-bot f'TikTok għal kull dawer night titfa' l-flus ġi dal-bot. So ħaniprova nevitajlu. Hekk taħrab li waħda, I mean. Inti jogħġbok is-suġġett tal-paranormal u supernatural bħalni. Kellek xi esperjenzi jekk? Esperjenzi kellek hemm trid, fis-sens li ma titkellimx fuqhom ċertu affarijiet, ma xikultant tifhimni, jkun hemm dik il-ftit ħbieb li kont tista' tiftaħ qalbek. Li tista' titkellem open fuq ċertu affarijiet ma jħorsux lejk isek tliftaj u miġnun. U waħda mill-affarijiet li interessani l-podcast tiegħek huwa li kellek mistiedna hawnhekk li jitkellmu fuq dal-affarijiet danhom. Yes, id-dinja tax-xjenza llum u ċertu affarijiet oħra dal-affarijiet ma jemnux bihom jew inkella jista' jgħaddikum l-joint pain minn stija. Jiena stajk jipprova jitnejku bik, skużawni, jitnejku bik. U hemm min vera jinteressa ruħu fis-suġġett għax dana kemm morru lura fi żmien. Tmur fi żmien id-druids, nitkellmu ġifieri li daw it-tip ta' nies twal b'saħħithom li kienu jmexxu ġebla biħsieb. Biħsieb. Eżistew. L-istess John Nepal fejn għandek min jeleva ruħu sempliċement konċentrazzjoni. Ġej, dan huma affarijiet li huma rekordjati. Mhumiex triks jew xi affarijiet tal dan. Il-paranormal, diversità kbira. Meta toqgħod qis li waħda mis-suġġetti popolari ħafna bħalissa fl-Amerika fl-Universitajiet Amerikani hija l-parapsikoloġija u l-interess li hemm fiha. Tajt mela hija, I mean ma nistgħux nibqgħu ngħixu
xxalaw daqsek u ma nkunu xiktar intensi minn fej ġejjin jo xinu ġej jo xiġib lek s-sieb u li maqrada ftaħt biex inti tibda t-esperienza ċertu għaffarijiet. Li fil-verita hija tilab mal-paranormal. It is something, hija xi ħaġa li forsi anka fi żminijiet tal-Eġizzjani, I mean kienet xi ħaġa. L-alkami. Min kienet xi ħaġa li kienet normali, ma bdejna nikbru u iktar ma nitkellmu fuqhom daw in-nies jien naf ma narekx kemm nħarqu. Nisa fid-dar kejġis għal sempliċement felu la ġew iċ-ċomm jew. Għax jaħsbu li huma sħaħ. Yes. Id-dem u negatif pal ma tħaddidna l-ewwel warari għax ħafna mill-persekuzzjoni li kien hemm dak iż-żmien kienu mietu ħafna nies li kienu hawn negatif. U hemm tendenza li min ikun RH jew O negatif ikun iktar suscettibbli għal paranormal u jkun jista' jagħmel affarijiet. Dija l-intelligent illum imma ħaġa tal-iskantament kont qiegħed nitkellem ma' tabib kumulazzjoni danaw u għalli ħaġa skandament il-dem tijak u negatif għalli l-inqas l-inqabdu nis b-Covid għem ċerta tibta saħħali tikkun batti ċertu fejdu vera min nemmen bija għol għem u koll li min ikun u negatif jaffi kollu l-pajni la glend tkun ħarir ikbar xie tkun dik? Il-pajni la glend di edha ġol moħ hija l-iktar organu primittiv tal-bniedem u min ikollu dil-glend ħarira ikbar ikollu ikun iktar artistiku per eżempju daw dil-glend joħroġ minna d-DMT u tipproduċi d-DMT dak is-sustanza melatonina xejdu l-Amerika li jipproduċi l-ħolm. Grazzi da t-tarif ta' ġifiri da d-dem u partikolari. Neġanajt fuq li tkun artist. Dejjem ngħid jien hemm tipi ta' artisti u kull bniedem li krea għandu don. Issa, taf x'tpitter, taf x'tpinġi bid-dettall. Jo, tagħmilx xi ħaġa li s-subkonxju l-moħħ jew il-gland li issa qed tgħidli biha. It takes over. U tiġri lili għax u tkellimna fuq l-ħolm. Jien noħlom fil-ħodu, noħlom bajna jgħam iftuħin jien. Noħlom u nikteb. Xi kultant nikteb, issa jien bħalma għatlek, waqt li konna għed nitkellmu. Għamilt sa sixth form. L-Ingliż ġibtu O-level. Ma xi kultant jgħidħu xie kittib tal-letteratura prima ġo moħħi u nikteb b'Ingliż laqas jien stess. Meta nfittex ċertu klim li nikteb, ngħid imma kif. Niggugli jom, ċertu klim li nikteb, jien niggugliha, imma jkun qatt preċiż. U klim tqil, klim tal-letteratura tqila. U ġieli jkun hemm ġranet li l-Ingliż tiegħi nista' nsejħalu bħala Pidgin English, fis-sens li ma nistax nifhem minn fej. Xi kultant iġdik l-intelligence, ma ħanedu intelligence, it is intelligence. Jiġu dawk il-waqtiet li fil-kitba jiġri jekk. Flarti. Mhux ħanajlek sustanzijajn bħala alkohol u affarijiet oħraġ, jien iktar mitfuħ fuq daqsxejn Johnny Walker waqt li qed timpinġi sigaret u nħawqat u nagħmel u x'naf jien nitfa ftit mużika li ddaħħani. Iktar deep. Iktar deep. Jien ġieli pereżempju kont qed naqbeż diskorsi u nerġa' minn lura. Darba qed litteralment qed nagħmel dil-painting kbira 108 by 90 fuq David Bowie. Tfajt David Bowie life and I felt like I'm David Bowie. Qed n-orkestra n-nies għandi band wara il-mod kif bdejt impinġi, jisni qed nagħmel xogħol. Mhux normali tpinġi bil-mod li ha it-tfal affarijiet gerf. Meta mort lura l-bot minna, għattillalla x'għamilt man. Għattillalla x'għamilt. Dik kienet mument ġifieri jisni qed nagħmel kunċert ta' sija nofs, jew daqshekk kunċert barra, u f'dak il-kunċert jien ħloqt. Mla ngħidlek rabja, la ngħidlek ferħ. Miljun emozjoni li qed inħoss dil-mużika tfajt konsert ta' David Bowie Life. Unbat insertat kienem xi biċċa ma kellix taqsam magħha kienet ma' what's his name tal-Pink Floyd daw x'ilma doffismu. Gilmore. David Gilmore. Li tħalt fiha jisni
inġbiet minn section oħra. Le, miex normal, iġ kontant kif jisek tikrea l-affar. Le, titlaq. Realtà hija stramba, eh? Ħafna, mens. Jo, stramba. Meta nipprova nifhmhom dal-episodji u nipprova niftakar fihom, niftakar il-parti ta' barra x'kun kun għamilt għax ħallejt evidenza imma qija l-mument li tkun qed taħdem fuq. Ngħidlek inna f'ġejda abducted bil-fors. Bil-fors. Għax ma tkunx qed tant titlaq fi trans kompletament u tiġi festasija li moħħok jitlaq. So, naħseb jess, I mean, di glando li għati s-semmi li s-sert nafbija l-lum, n-ingrazzjak, kapaċi t-tfalli xie t-ftak, stasi ġurra. Istajku, no, għaxi fattur importanti, ju. Le, għax, yes, it makes sense. Dal-axra minna, jinn noqot nitfalom daw kazi, daw l-affarit l-noqot n-fittex jena u affarit uħrajk, jow li n-fittex mirkom u ġil n-diskutu fl-imkien. U l-istoria ta' Pinokjo, l-istoria ta' Pinokjo hija allegorija, fim? Il-kelma Pinokjo tittaqsam fit-tnejn. Fajn, Glenn, fim? Okjo. Ok. Il-terdaj. Alright. Il-lulu inti meta timmatura tiftaħ il-terdaj. Għak t-fajtaw jgħu. Hello. Konġejta. Il-terdaj. Ejja. Istja. Bat marijera kax forsi biex toqt t-tenżaw jgħu. Ejja nemmen, dik nemmen bija. Issa, fuq l-esperienzi. Titħax bija man. Please, ħanibda from day one. Ħadd ma jista' jmer il-ħadd minn kien xi xikuna. Xikultant għafin tiddejjaq tajdu mhux tisti ta' ma di vera ġrat meta kelli 9 xhur. 9 xhur. Tagħdi tiftakar. Il-fenomenu. Tagħdi tiftakar. Jekk t-esperjenza darba. Ħanajt esperjenza. Inserta li om u missieri mitu waqt li ommi kienet bitqala bija. Infatti ħasbu li ġej l-Antikrist, dal-mewtiet kollha ġej tarbija, u nannit niżewġ minn nannit mitu. Ovvja kien hemm il-kwistjoni ta' meta twiliet li ridu jsemmuni għan nannu, ommi ma xtaqgħidx għax. But anyway, saw daqat marawni. U missieri kien iż-żgħir fil-familja tiegħek apparti milli ommi u missieri qabli kien hemm tifla li twildet u mietet. Kasu bit kien hemm din l-ostra sternija għal dal-tarbija. Anyway, twilet. Jiġi żmien konna noqogħdu l-ħamrun li ta' tarbija nistenbaħ. U nara żewġ spettri. Imma ma niftakar xejn iżjed minn daw żewġ spettri. Jgħaddi żmien kelli ħames snin. U kont inħobb nilgħab ir-ritratt jien. Kien ikollna r-ritratti li ħadna tal-familja biex nafin, u l-għera tiegħi kont nilabbihom dawn, qod nagħmel dak ma dawk u qod nilab. U nara r-ritratt ta' dawn it-tnejn min-nies iżommu tarbija li kien il-kuġin tiegħi. Emmek, nannu George u nanna Marie. Imbur niġri għan Tommy ta' 5 snin. Ma, daw kienu l-ġew jarawni darba dik baqatek. Ta' 5 snin. Fil-memorja tiegħi baqgħet imma jien il-daw it-tnejn qed nagħhom mas-sodda, nara l-istess uċċuħ d-bisima f'wiċċhom, innannu kien twil, innanna qasira, qed nara daw it-tnejn. U kif esperjenzajthom f'daw ir-ritratt jien. Moħħi tagħni dik lura dik il-memorja li għaddaw rajthom x'imkien. U mort niġi għand ommi daġifieri. Ommi xhieda ta' bċaxxol li kesħet. Fejn rajthom ibni? Insejt ma rajthom. Rajthom, ġew mas-sodda. Assi. Ovvju bdiet trottes lale għandna ngħidu tal-barruħom nagħmlu qudiesa u taf kif inhuma l- Mixi. Kif jaħseb il- So, basikament hija dak kien l-ewwel naħseb what's the word? Experience. Ovvju. Ta' dan u ta' xi ħaġa ta' fenomenu. Waħda reċenti back in 97. Issa mbagħad ngħidlek xi tnejn oħra tax li huma reali u li għandi x-xhieda tagħhom daw.
kont nġi Malta jenu, dejjem nispiċċa jo norqot ġo studio, jo ekkax dejjem ċaħġa. U deċidejt li nikridal flettas li jema li kien literalment ċuċata. Konna d-dem il-Maltin dak żmien, 150 lira Maltin. U da flett kien ħellu, ġi kellu zaġ titwi ikbar jgħatu għal-ġnien tal-konvent tas-sorijiet, tiftħu għarjus. Zajr komdu antik minn dok tas-saqafoli. U vera kien ħellu. Kien hemm mara antika mbagħad irranġajt fuq għax nafin kont kosi fih niġi minn barra noqgħod hemm tas-sliema ħdejn l-istudio fejn konna nagħmlu productions u kien komdu. U kelli kelba jisimha Candy. Sorry. Candy kelb wara kienet. OJ kelb. Għax kien hu plorin juice. Huwa l-OJ Simpson. Ma taħtu mi għedha kelb, ovvjesni. Ħamsa ta' velodu. Għala. U jitla fi kamma tal-banju. Mmur għedha u sejer. Sejerek. Dar ritual kull-jum għat ma kont familjari mi għaw jen mux darba għat nej ġiviri. Kienem xaħġa stramba bl-ilma, immensa, like minn dawk tal-films tal-biza. Tiftaħ vit, kanen, għanna ċemper jisit il-kera, ma nistax nifhem taħġ da vera għanna jem sistema għada antika bil-kanen, imma għat maġara dal-affarijiet, għet jajtu. Darba l-waġi maġin, infetħet waħda, u bħall-ilma kollimkien, tajb li ma sakkarċi l-bieba sew, imma għek ma sakkarċi l-bieba sew, waġi maġin maħdimx. Fimt, imma tif daqqa waħda, ilma kollimkien. U affari strambi fej jidħol l-ilma. U l-bozzoz. Il-bozzoz, di fenomeni kun jgħed. U għetnaj li għandi xieda tal-affarijiet. Jekk għabbejt maraw ħatta il-flet, ma kien iċwel għamen. Tix għal-bozz tal-lam xejt, pah! Tix għal-bozz tal-ċina, pah! Tattaraċ, taħin kollu, ekkin daħħal terza persuna ġoddar. They weren't welcome at all. Bdejt naħseb. Kelli kopja ġaw jordu għandu konna għamilna lej l-barra għan madoffi u xrobna xarba ta' rossi, dil kopja ġaw jordu għandi. U di għamet, għabdita Mark, għaw xaħġa għaw ġaw, għanna għanna t-tilak xrob balla zambuka, għanna xma jkun għaw xaħġa. Fim ta' t-tilak għosok ma t-flash, għat nibza nimxie, l-istess sekkal preġa marjimba, u id-deċidejt. Minnim dan għamma riċerka fuqa, dibċa xol, għax dal-fenomenu il-madwal, għat ma rajta jendi, ma għanna l-ekmet rajta. U darba mort nixi minn ħanut daċir fuq. Min dan għaw kien jisu bħal convenience imma u kien hemm dan raġel. Inti toqgħod hemm fej toqgħod it-talija jaqgħu. Fej kien toqgħod it-talija jaqgħu. Għatlu fejn, għalli il-flett ta' ħdej l-assa. Għalli qatt ma rajta, qatt ma diritlek. Daħan ma dinjer tibra, għaliex kien hemm żewġ Ġermaniża qablek darba ħarġu jiġru f'nofs ta' triq. Astja? U ċajt iktar kurjuż bi għadha biċċa xogħol. Mhux ovvju. Ħadtux ta' fuq għad il-mara, għalli dik miskina kienu sabuha mejta fil-banju. Għalli dak it-tfal tagħha kienu jġeraw darba fil-ġimgħa l ħadd u mbagħad imorru qudies u dana. Di apparentament wara ġurnata ma' tfal għandha jew ħarġet magħhom, marret id-dar u marret inħasel, żelqet ħabtet rasa u mietet fil-banju. U dam il-ġimgħa sa kemm skoprew, għax da, dak iż-żmien mhux bil-mobile, ċempel is-sib pereżempju, hekk ma taqbadix forsi qiegħda l-qudies, jew forsi marret it-tombla, jew forsi whatever. U l-ħadd imorru ovvjesli biex jaraw it-tifer jew whatever. U sabuha katavru avvanzat fistat ta' kompożizzjoni qawwija intejjen u x'tafin. And yes, kien hemm il-grief tagħha mal biex taqba dan, ma di literalment ħabtet rasa ma l-vik li vera kien protruding li ek tizlo tistraħbat rasa kuda u mietet. Tillalla madonna jen t-tek. Minnem bċertu għaffarijiet bħal ġibt il-kappellan ta' Stella Maris u ġi għamel rrit emmek biex tistriħ fil-paċu xnafjen.
U darba minnhom qed nitkellem mit-tieqa ma' soru li kienet tmur taqra fil-bitħa. Għadha sor, skużani, għadtilha aħ se tlejjek, qalt li nitolbu għarruha. Oh, ħassja? Oh, dan fettilli. Kelli, ħabiba tiegħi l-mtex Ingilterra klarvojant. U ġiet ma' raġel tagħha u ġibna żewġ tieħbib oħra u persun wara. U wara li kellna u x'naf jien, ħanibdew din is-sejħa li din seance. Il-mara. Eżatt. Ma nagħtix il-parir li xi ħadd jilab magħhom dan l-affarijiet. Onestament. U ġabet kisu blandunek, daqsek kollox, xemma ħoxna, u din il-persuna deklarvajant, bdiet is-sejjaħ lil din il-mara. Dalik waħdu dawa joint. Nipejjeb. Sakemm di x-xema, x-xema li d-dawl kien żgħirek beda titla u tinżel. Titla u tinżel, seta' ġid birrieħ, lemma inti fil-kċina ma kellix l-ebda draft li tella din il-fjemma il-fuq u l-isfel. U di sakemm qed tajt dal bniedem innejjiki li l-iktar waħed li beżam bad fija bieċa xor. Għalli l-għalla men kemmi tajba dil-ismuk. Fenna, min. Kienem rabja fi x-xema. Għed x-xema għamil fija bma tikla ta' sekk, tela tekk. Għasja. Tittafa f'daqqa u d-daħna bajda. Taf meta tintafa x-xema tiġi d-daħna bajda. F'dik id-daħna bajda jider dal-ispettru. ċar kristall. Assja. Minix nidġenna ndandi xida li ma' ekin ġibom jitkelmu jadu l-ek marka da' zmin fuck it, insija. Fem, imma jider dal-ispetru. U jider definiti u ġest kien? Inti, din xe, u fej laqa ta' d-duħan. Assja. Fej laqa ta' d-duħan, ek kienem mit, deretit, ek kienem mizzaq, deretzaq, ek kienem nofz gadduma u uċċa, deretzaq. Fem, sissa, għadu jtikni dawn il-spikes, il-goosebumps. Mux bil-fors jow? Libqajnek. Un baħ, kelkom komunikazzjoni, ma jawne? I-komunikazzjoni kienet, di bdi tajtolek, edaw għamluna sinjal. U titla l-fjamma u terġa tinżel. Di, this type of, jina, f-sejans, sejjans, this, klarvojant l-lum l-ġurnata, ta' għamil da' xol barra minn Malta, ġifiri, she was renowned here, a lot. U kienet il-mara ta' ħabib tiegħi li miet għalleh fil-lukin mużiċist. Dan li bdejt ngħidlek litteralment qam waqa' bis-siġġu tela jiġri l barra għandna. Mhux bil-fors. Aħna bqajna ħiex għal id-dawx għandna dawr relaxman. Rajna l-istess dil-persuna kienet kuntenta il-karvojant. Irnexxinna jkollna. Imma litteralment dik il-arma qatt xedda man. Dik il-arma qatt xedda. Litteralment ħassejtni għanna jisni bżajt u ma rqatx id-dar. Kien l-istudio faċċata Manuel de Mek Street u nfajt norqotem fuq s-sofan sakemm ġajna ġibna tal-patri bġi ġajbierek u qed ngħidu u saret u d-disa minn u rieda di. So anyway, to cut a long story short, wara ftit xhur tlaqt noqgħod ix-xemxija f'xi ħaġa kompletament moderna. Tarkir il-ġvini xi ħaġa kompletament moderna u ma rridx kemm jista' jkun nersaq l-hemm. Għax mhux għax bżajt li għandi xi ħadd iġri miegħi. Fimt? Il-fatt li tara x'kultant iġi għalhekk. Ġiel smajt bħal il-boċċi li kellna meta kun nażar. Ħafna boċċi qaw jisom it-taraġġ. Ħana jlek x'esperjenzajt li ma konx nista' nifhimha. Hekk tiftaħ it-tieqa mul dana u ħlifreħa ta' diesel il-korozzi ma kienx ikun hemm. Ngħidla kien ikun hemm apparenza x'kienet tiġi rieħa ta' fjuri, rieħa ta' dawk il-fjuri l-bojt iż-żgħar xejdu bħalissa ġiżmin. Narċis. Narċis. Rieħa ta' narċis.
U jinkont naħseb li din ir-raħa ta' Narċisa tiġi mill-kunvent tas-sorijiet. Ma kellhomx Narċis. Ma kellhom. Kien hemm Orchard li kien hemm balla siġar tal-Larin Xulumi. Li kienet tidħol ir-raħa tagħhom hija, meta tiftaħ fil-għodu jkun hemm dik ir-raħa tal-ħamrija għax kellhom ġnien kbir. Ma kellhomx Narċis. Jien hemm ġew kont inxob raħa ta' Narċis. Minn fejn ġiet, ġrat kemm il-darba, ġifieri ċerta postijiet inħoss li huma unwelcoming, haunted, inħossom, inħossom, u ngħidlek x'għandna. Nu bieġi biha l-affari, imma hija post li għejt fih Santa Vendra ma persuna ma għaw li konna nixu flimkien. Din wara li kont laqt minn hemm. Apart li kont nisma' affari, nisimgħu affarijiet strambi u x'naf jien bħal pultruna issa xi ħadd qatt belqeda fuqha u mdarros. Għamna dal-ħoss. Din għamet ma kienitx qed toħlom miex miġnuna u rat tifla tħares lejek fuq tarf ta' sodda. Tifla li bsa abjad qiegħda fuq belqeda u tħares tiegħha u sejrek b'saqajja. Qed tilab. Saw dan huwa fatt ukoll ġifieri, minnu d-persuna nemmenax, konna nitkellmu ħafna fihom dal-affarijiet u mejja minn dana. Ħaġa oħra, darba qed niffilmjaw video ta' band ta' kantant Malti. U kien bil-band. U kellna diġurnata l-Kalkara għadhekk ċimiterju hemm isfel, se daħla hemm isfel u dana. Fejl-bajja hemm isfel? Mhux il-bajja, hemm qisu sur. U da sur nħadmu film theater għadhom Monte Cristo Gladiator użat bħala proprju kemm il-darba. Hom qisu dan titla bit-touch qisu speċi ta' stage u dan għandek daw li ġej minn qisu qar li joħroġ għal barra qisu dana li kien vera daw li sabiħ kienet sar raġuna sabiħ u konna qegħdin fil-ħin li kienet qed qisu dana u qisu niżla x'hemmx. U kienet qed tirrifletti dawl, vera ħelu, li bħala direttur jien il-kamra minn għatlu itfa tripod daw. U filmja kollha bċaxot, għax maħħa ħalli għaddej il-film palma għaddej il-kamra. Timelapse. U ħalli għaddej, le, mux timelapse, għaddej, kena tape dak iż-żmien bit-tape. U kienet ikklezzjat, u il-film jgħinna tibċaxol, sa kien daw niżel kollu biex imbagħad nagħmluha vera qasira like intense seconds li dad daw li jiġi qisu għadda spot. U l-għada morna ndaħlu l-footage. Ndaj kantantu, sabba sewa, daram biċċiet lemmu l u għatlu u daħanna l-futiċ ta' dat-tape ukoll. U dan, jgħat u dimna dinning sweet. Dak iż-żmien ma tistax daħħal l-futiċ palma jidħol issa, per eżempju, twas fast, it-tape titteħli inkollu, mbagħad ikollu rendering u x'naf jien. Sistema kienet antika. Qed jara tal-oġġett miex. From this side. To this side. Assja. Mark, smala. Għamilna zoom in biex naħa. U di, l-istaj, dawl fari, dawl esperienzi. Dana. Spettru. Meta jisu bdiet nizla di dawl bdiet jgħu, għas dan der jisu grejx. U fosforu jisu grej and jisu bħal meta taras ħana minn fuq it-tarmak? Le, mhux qisu ta' id-duħħan. Mhux qisek ta' meta tara miraġ, le, għax aktarhom ukoll f'miraġ u x'naf jien. Dan għandek persuna litteralment figura ta' bniedem timxi bil-lajma bil-mod sakemm ħarġet għal out of scene. Għal dalar. Telet, għal dal qisu bokka li toħdok. Ix-xettiċiżmu taħħa dan għalha dikha bil-fors li ma jemmix ħafna fihom nafej. Dik bil-fors kellna xi ħaġa xi dawl jew riflessjoni xi ħaġa li jidher. Imma meta rajni għar-rawand jajni għar it was clear li dan għalija u forsi tnejn oħra li emnu li dan kienet ruħ li deret f'dak il-mument hemmhekk. Hemmhekk Kalkara huwa vera stramp, jien kelli esperjenza fit-2009 hemmhekk. Meta kienu ħarġu dak il-serje ta' Rajt ma rajtx,
Kertu, what's his name? Kino, kino Steve, Steve, Steve Ujasti. Steve, oh, Madonna. Al-Homeport. Hazbal. Kino dak kino tistadija on midija u mata abdu dana un rajt ma rajt kien xaħġa li kien aċċettat, obviously, għax kien għadda żmien, imma meta kont mort bi proposta simili ta' ħajn, dak iż-żmien TVM, mhux għandilmata, TVM kien diġà, kien qalu li daqgħu toħloq ħafna kontroversi għax ċertu affarijiet tqajjem ma mhux familji u mhux familji x'naf jien, huma ġiex aċċettat. Imma meta ħareġ u kont insegwih u għadu fuq YouTube dan. Hemm ċerta nies ta' ċerta stima ġifieri ta' li mhumiex imtaħt kien sigur. Li tkellmu fuq esperjenzi u da per eżempju jien naf tqajt miegħek qed tgħidli taf xi ġrali tali post u x'naf jien u ġi u qal ma niddejjaqx jidher wiċċi mhux se nagħmel whatever għax dawn affarijiet li għaddejt minnhom. Fimt ġifieri m'għandix għalfej bħalissa mhux qed niddejjaq niddiskrivjhom. Li ħafna stejjer minnhom huma veri. Il-palazz tal-Inkwiżitur, ġewwa l-Birgu per eżempju, mhux se ngħidlek, indannat. Ha, ma tantx kien pjaċevoli. Eżatt. Esperjenza li kellna ngħaddi minna ġokordin kien hemm ġimgħa, One Friday partikolari, li ħsibna li qed jissakwa xi ħadd minn twerżi infernali. Ġej minnaħħa tal-kamra. Ta' fejn kienu jgħalqu in-nies. In-nies. Talking about it this morning, u dik mhux l-ewwel darba. Jiena kollok wara dik mhux l-ewwel, dik ilhom jisimgħu CAB. Dik ilhom jisimgħu. Ġimgħa partikolari din kienet. It was a Friday li kien hemm daħsej jista' ndannazzjoni ta' xi ħadd li isek qed twaslu għal ħabel u ma jridx imuk dida. Fimt? U forsi teqpa dik l-enerġija. Kieku. Ma minn kont ma samaħiex kont ngħid mela hija għaddimi hallucinations ukoll. Ma it was effect. Affarijiet strambi oħra jenna fil-busket, per eżempju, hemm path partikolari li hawn min jiġbed ir-ritratti jiġu ħafna minn daw l-orbs. L-orbs hemm spjegazzjonijiet ħafna wkoll tagħhom. Imma hija hemm xa hemm skon orbs. Ejja naf, imma tmur billej u litteralment tħossok skomdu. Litteralment tħoss xi ħadd ta' farek silġavon hekk. U tgħidlek itlaq, itlaq. Skumdità immensa. U ħsej strambi u affarijiet minn da. Jekk ħadd ieħor jesperjenzahomx, ma nafx. Imma għandi stejjer fuq il-busket. Tiddejjaq li jkollok dan it-tip ta' sens li I do not welcome it. Imma mbagħad fl-istess ħin tħossok lucky li tesperjenzhom. Titkellimhomx li ddejjek għax biex tiġi ġo podcast, ma nafx kemm ħajra ħnies u jgħidu dak vera ta' għadhom moħħ. Kultant, kultant, jien nisħet issew il-mument. Kultant li rajt alla iktar minn darba. Mhix kwistjoni, mhix pjaċevoli l-affari. Ġifieri, imma kieku mhux qed nagħmel dil-biċċa. Mhix pjaċevoli l-affari, imma mbagħad bħalmatlek tidhom. Kurzita. Fimt, għan ċertu fejn noħduhom for granted. Imma jekk tkun ikollok jien naf, tkun iktar sensittiv, iktar. What's the word? Receptive form of affarijiet. Tara motiħor, tħoss motiħor. Fimt? Tim imxie billej l-imdina. Idħol ġod jagħar il-belt. Daw kolla stejjer. Meta indunajt li dal affarijiet qegħdin jinteressawni x'esperjenzajthom jien u bdejt nagħmel riċerka fuq ċertu affarijiet, bdejt ninduna hija mela aħna li aħna li jagħtu ma tux kasom dan affarijiet. Daw qegħdin hemm imma. Inti taf li għamalt għanna wieħed mill-aqwa videos suppost tal-paranormal? M'għandix idea, għale. Mela, pratikament ġibt Steve Ujasti għalu li bda l-video fuq il-podcast li nġibet mill-Esplora, u mbagħad ġibt il-Xarmejn li taħdem l-Esplora u Gwida u koll. U apparentement da orb kbir, daħal minn fuq il-baħar, ġifieri, fetaħ it-tieqa, daħal ġod il-kamra, mela l-kamra kollha orb żgħar, mbagħad reġa' mela l-kamra kollha? Kollha orbs żgħar. Okej,
U reġa nġibet kollox ġovjeħ kif kienet. Vakjumt. Ah, u sparixxa kollox. Issa jintlabtu dal-video, kamil darba l-nis, prova nġibu biex nara għawek, ma sissalni bla suċċess. Għona sabajar tibqa bla suċċess. Taħseb. Għamina l-ik person, għakħat, għalix, palmat l-ek, għamina għandi għafna ħabib tijaj li juma patriot għanka għassisin. Unitkelmu fuq da suġġett, they all know about it u biex kultant ċertu affarijiet aħjar tal-lum mistura li jaħasrax llum vera qed immorru social media timmorru fuq ħafna affarijiet li għaljinajna rasna b'mod iktar ha materialistiku shallow. Fimt illum anka tikteb xi ħaġa fuq Facebook min jifmek kapaċi għaddi kumment li jkun bis-sens. Min ma jifmekx. L-ignoranza tant kibret dal-pajis. Tajjik. Minix xi bniedem intelligenti smuj, minix xi stilla jew xi Archimedes. Imma is-sens komun. Il-politika. Ir-reliġjoni xi kultant li marret fl-assurd anke f'ċerta sitwazzjonijiet. Għandek ħafna nies li jħossuhom faqa, kings, kulħadd jiġbed il-gowk, toħroġ illum il-ġurnata kulħadd trid jinqered. I mean, x'baqa' xi pejġ irbaqa' fil-darem. Tmiss ma xi ħaġa jinnaf ċuċata bil-forsi jridu daħlu politika għax fi żmien komma minn tu hemm. Mela għandna il-ħażin ta' qabel. Ħażin tissa, ħażin. Imma tipprovax tibbilanċa ħażin ma' ħażin. Bilanċa ħażin ma' tajjeb. Qatt ma kellna gvern li ma kienx korrott. Għax dejjem repetizzjoni. Ħanajnlek, nies li jiġu eleġġati, nies normali li kollhom dik il-grinta għal-politika, ego l-iktar, suhom tajbin, ovvjisli li jistgħu jitkellmu, parole faċli għax naf jien. Li fil-verità jkunu ġejjin minn familja li jkunu fil-politika jkun kellha tifel tar-raħal għax dar bibieb dan u kulħadd toħobbu ħossib biex naf jien għandu tiġa dik is-saħħa ġejja mill-poplu. Tidħol fil-politika. Fil-politika inti bniedem li awtomatikament ħatissemma leħna kull ħatibda tiġi avviċinat minn sangisugi ta' negozjanti kbar. Oj, kelli biċċart fuq l-iskema. Nilem ma' 10 snin, fiż minn gonzi ma' tagħniex permess, dejjem iwaduni, ħalli fidi, ħalli fidi. Dak il-tip ta' ħalli fidi, nuħsiebek, oj, mhux għalik bċejta, cash, ġewwa envelop. Automatikament inti naf għandek biċċa Honda. Il-maranda biċċa xtajtila BMW. So, il-flus u mal-ħazin ta' kollox, u l-ikra tal-politikant huwa li jaqa' f'dik il-sistema, f'dak il-tip ta' korruzzjoni li jagħmel il-flus l-ewwel qabel kollox. Il-flus dik is-saħħa. Għamajtik il-saħħa tixtri Rolex, tilbessa bieħ, u gobos kull imkien. Tħossok faqa ta' minn xarek għandak imiġ, tiddirħel għar ritratti. Ta' kolla, ego, li fil-verità mhuwiex soċjalizmu jew hija politika perfetta, yes, il-flus, ħamġuk. I'm sorry, kont naħseb li jintraġel, ma il-flus ħamġuk. Ta' il-flus mhux kulħadd juha pjaċir bihom, hija nuha pjaċir kien hemm ukoll biċċa laħamin. Tafli la furja? Ftafli stidinna xi jerbaħna, mhu ħadd ma ġie minnu. Ha ma jiġux. Ħadd. Ma jiġux. Fux sassassja. Fuq kemm jien nies qed jaraw esperjenza u l-fenomenu hawnhekk. Fuq per eżempju jien naf inċidenti li jsiru u ma jitkellmux. Affarijiet hekk u kif barra minn Malta jistudjaw dal-fenomenu hawnhekk ma nistudju. Ma sassassja politiku fuq jekk qatt rajt. Xi ħaġa? Hemm minnhom politiċi li esperjenzaw, pereżempju hemm politiku provajt nibatlu ma kunt qed jagħniex lura kellu hitchhiker effect. Jiġifieri fejn kien qed jesperjenzaw ġo post u ġar xi ħaġa miegħu id-dar. Ifimni għamin ħabib tiegħi ieħor. Nidda nsemmihom in-nies għax ovvjisti forsi ma jkunux ridu tagħna. Imma ħabib tiegħi ieħor li xtara biċċ artifekt Afrikana.
لا سوري من ساوث امريكا مش من ساوث افريكا وهذا مي او دار لا فريستان بلي بداو يجو سدا كل التور تار تي جي فيري وناف وش جيل اشترى شبيتشت من تي اي اما لا فايت لي بداو يجو دار بر ازامبيو ات وان تايم اتفال تي اورات هداه ريات هداه وشهاد بدا يجبدو لترالمنت بدا يجبدو من ساعه التفل ويرز او بدا يزوم التفل سبيتشاهدو التفل اسبار كلو غريف ما صح من متى جاب ذا الارتيفكت اي تستطيع الديسكريزيوني تيو سبيتشي تا بوبو تالينيام طوالي ياد بيسونو بارك و بتشابتي فيديه وين هم هم ابزين البارا very heightened sort of artifact was it a voodoo doll or something بيتش artifact متنشي دانا داو كنا حات ما مش داسك voodoo كيكتار لي الافريكا وفريد انسامة بيتش دا الافريد استرام ببدا يجو اسو دا جاب مياو شابا دموني da spiċċa fi trabela xofisti għatmur nisptar t-tifel bi grif ġil polizija u xofisti meta jkunem grif fuq tfal xnaf jien iġibu polizija ġil polizija mara u t-saqsi u għat-stak daħt jien taħseb laħna minn t-tifel ek il-mara tijaw l-istess why are you blaming us? Min fejġew sinjura? Min fejġew sinjura da? U mamnu għomx mamnu għomx تفاهم ماندر سيرفيلنس او التفل اوفيستي ما يعرفش جرالو الدادي من لكك اي دونت نو المامي من لكك اي دونت نو اوفيستي ات ويجب ده بنو شنت من ده كزمن كانت كلو سبع سنين اي دونت نو اش ما يعرفش من جبتو انا كان دي مسير ده هذه ستوريا فيرا دي ستوريا رجعت جودار تسليمه وكل So, yeah, ma ħatajt biħadek bieċaċo. Stramba. Stramba. Ħadu minn jun ġurament li għatmu ħajamlu għakket fall, ġili zawatnik, ġili tajnik. Sometimes you give me a speċi ta' Darba xraċi ħagġek, tajna u koll. Fibni, jem ċerta fajt, darba frejmik, darba frejm, madonna, tajnijena minn dar ħazzabuċ, uġobni dar frejm kbir. U kien kollox ħajn trema, fil-sens daw, minn marem, b'daw jabdu jarmu l-affarijiet kollha li kienem, minn siġġiet, ma nagħmux affarijiet prezzjużi, imma dan il-frame oġobni kbir u x'naf jien. Ma open ġejt, ċawlun biġlek. Biġlek, with the third eye fuq sidru qed tara nof switch nof x'għandna. Ma ngħidlekx kellu seħta miegħu da, ma dan il-frame partikolari meta ħadtu l-istudio kien ġab toqla kbira u niftakar kont bat impenġi fuq it-tila li kien hemm lesta kienet penġija ta' xi ħaġa oħra seta' kien xi ħaġa ta' fluq ma ġejt tal-la bibi. Bat għamilt restawr minn wara u ġibtu biex nċenġi mpenġi fuq u niftakar l-ewwel passata tajta sewda biex inkun nista' naħdem bl-abja tu bil-gris u x'nafjen. Imma l-istess kont għamiltu prezz biex u minn infansjaħ for some reason wara ftit ta' żmien nirid inħih. Għadu ma sabx dar da sura ta' nies. Dan inkwatru. Għax bħalissa qiegħed jien naf x'imkien li ma tantx jara nies. Imma for some reason dan l-inkwatru partikolari ħassejt li kollu toqla miegħu jien. Xi ħaġa stramba, like jisni sraqtek minn dar, tfajtek hawn, żeblaħtek u titpattija. Ta' dak li. Then again, wara dal-podcast ma nafx kif ħajbdew jarawni n-nies. Jaf jitersawhom iktar. Nista' jagħtik għasef imni I mean. L-ar ħaġa tal-bniedem hija li ma jammettux il-veritajiet tal-ħajja jistaħbew warajhom. Ħabba l-istigma l-iktar. Tabu ta' kollha xu. I mean. Għaxena per eżempju meta kont. Jekk għandek dik it-tifel dragjat u tfajtu mhux mar jistudja, kulħadd jaf li t-tifel dragjat u tfajtu programm għalfejn tajt mar jistudja. Tabu f'kollox. Ammetti tejn. Meta kont żgħir jien kelli 10 snin. Kont rajt il-jufu bħal speċi ummi missier toqgħod titkellem għax jaħsbuk miġnun. Da ma rajtux waħdin, kif qed jgħid rajtu waħdin, jgħid rajtu waħdin, ma rajtux waħdin. Ma xibx jien miġnun da. Ġifieri.
Zgur minni, xa xissat l-Amerikani tiħorġu kollox. Ija, ma. Ija, ma u tajċuċati, u tajċuċati, dak tip ta' trogloditi li. Jizimok titkellem, min, b'rispett kollu, nix li mqabbajen fej l-komunikazzjoni, kif jitkellmu l-irġiel, enferodu għal dik it-tazza tiegħu. Mhux naf jien huma għasafar, nar. Futbol mortali, futbol tibda tismagħhom tajt marx kif mhumiex il-coach ta' dak it-tim jew whatever ta' għax missuhom għalhekk u dak għandek. Sobiż dan it-tip ta' suġġett, dan it-tip ta' ġieli li anke biex jitkellmu jgħidu. It's an inferiority complex sort of thing. Imma meta ġi biex tkellimhom xi ħaġa serja, no, they wouldn't take it. They would not take it. Issa mal-arċis oft tkellimt jien. Fuq dal-affarijiet, and tantu b'nidem b'intelligenza li jammetti li ċertu affarijiet, yes, jiġru, mis-subkonxju, kif toħlu affarijiet, kifek, orrajt, dejjem jgħidlek, dak huwa don minn Alla, dak huwa ġej minn Alla, bħal mat li qabel ġej minn, xu żgħid kelma inti? Alli ma biex, nżomm. Għax jingħatlek temmen balla. Jingħatlek temmen b'programmer. Yes, ġej minn dal-programmer, or whatever. Dan din li kulħadd jaħseb li f'dan l-univers infinit, there's no ending, m'hemmx saqaf, m'hemmx ħajtu, m'hemmx xejn. Aħna biznesistu, man. Vera fucking għandna jgħu għandna tal-bliħ, ha? Aħna biznesistu f'dan l-univers. Jekk ikun aħna biss, arax waste of space jew. Jekk ikun aħna biss. Għandek asnaf, ad eternum galaxies. Ad eternum jien naf. Pjaneti li insertaw bej xemx u bej kesħa għandek il-moisture bdiet in-natura and obviously yes it's like anna there is science and whatever in it li kultant naħseb jiena bħalma ġieni nara fuq da jisna aħna xi esperiment minn. Of course we are an experiment. Aħna per eżempju l-esperiment ta' din id-dinja falla kompletament. Nemmen li kien hemm xi alieni, rawd id-dinja, ejru għalija, kemm kera, ja, itfa' xi bug megħed siha. Megħed aħna. Kul. Naqar, kisser, farrak. Sir greedy, ħoqtol, gwerer. Hekk hu jsir biex jirawna. Tilf kumuni. Era dak kemm pulċinell u vader. Ara Hitler. Ara, it's like, yes, they want to destroy this. Ek toħoda bħala, xejdu li dakaw, mux time traveling-a, madonna, dimensja. Bħal xie video fast play. Il-ħin, kemm għandna, per eżempju, jenna fek tisplodi pjaneta ximkien, tkun splodietċi light years. Ek toħada bħala light years, kamilu jizisti l-bniedem sissa, jitaw li tuk di aliens. Fucking 3 days, man. Biex irduha. Bħala light years, et najdi, lak. Jekk kienu għaljeni li għamlu esperiment, bħala light years, let's say ġew minn galaxy uħra daw. Jitaw li tuk di 3 days. Jekk tikkalkula sew matematikament. Kieku ma ġewx minn galaxy uħra. U ġew minn dimensjoni uħra. Jistajtek għas ugwell. Għax inti jek ta' inti ma' nafx. Minix astronomu jinix, vi jek niddiskrivi ċertu affarijiet. Ma' nafx jek għalix il-muħatabara tal-Indjani. Le, interessanti, ma. Dak, per eżempju, għalla minnom, nsejt l-mawjat minna jgħja Grixna, joħloq id-dinjiet. Kif l-ostja joħloq id-dinjiet? U jiġi għalla bi-spaceship, men, bil-vimana, fil-dinja. U kellu għalla l-armamenti fuq heat seeking għalla missiles. Ija, u jiddiskrivu ġliet u koll. Da, ktimullu għra fizmin. Daqbat, għandha bebti għajbin eksim ħallef. U darba penġej ċaħġa għalli dil-arti għatfakkarni. Għalli fil-Sumeri. Sumeri minnu. Sibtu su, Umeri. U batli video. About this Sumerian down tant kellom kuntatt li nkollu ma alieni li yes penġew spaceships għed nitkellmu 2000 sena qabel l-Eġizzjani ta' ġigurat għed nitkellmu 2000 sena spaceships din it-tip ta' terdaj
l-lum il-ġurnata użata f'ħafna fid-dollar, New World Order, hija xi ħaġa li mażonerija. Li qiegħda parti kbira li hemm xi ħadd qiegħed jarak, inti segwit. Fimt? U interessanti għax tissemma jemm artikol ta' atti sessuali bej dan l-bniedem rasu kbira ma' din mara li qiegħda poġġuta u ċar isfel u hemm dan il-is. Tiġri dawn huma affarijiet li tarhom li jeżistu. L-istess prokreazzjoni bej alien. Eżatt. Aħna x'parti aliens jo. Dan imma il-biċċa xogħol hija li il-jum fand, ġieli rajt il-jum fand isuq karozzant. Jew jieħu tema tal-ħanut ipep sigaret, jew sa mobile. Ilu jeżist il-jum fand. Ma żgur li. Kien ma mod il-jum fand u jgħidu li t-tġieġa setgħet kienet Tigrex. Dajlek. Min dawn ma volvew xu sar għajja. Il-bniedem għalfejn minn ape. Għax ngħidu ape konna ape, konna ġudin. U f'daqqa waħda se ngħid tkellmu. Sirna xjentifiċi, sirna adottajna reliġjon, sirna bravi, għaw minn għandu IQ ta' 180, għaw minn għandu IQ ta' bankina, sfortunat għaw minn ta' Malta, għanna presentaċ għawi ta' daw in-nies, li jivvutaw, għandu minn sej jivvutaw daw. Laqwa li għajdu l-ek, viva l-Labor, jo, aħna warak Bernard, jo, s-sak. Come on, man. Laba u koll. Għanna l-partit, laba u koll. Daw, għana kħaġa għada. L-lum l-partit u għal-bniedem intelligenti. Issa minn jifmek, jifmek. Jina ġil intella xaħġa kontra partit A u kontra partit B. Issibnis, ma la madekx ta' kwista issa. Ixi s-soffox kem għandak a kwistajt. Jien skużani, xa kwistajt jien? Jien li namel għamlu jien. Jien l-għaret ministri. Il-laħet ħagħa għaspeċiri, xej. Għajjena għanna jekk il-xatlu, l-alla. Il-programmer. Jekk il-programmer tani għanna, b'tafalli program, tafalli ċippa ġorazi jien. Għarajt, l-impinġi. Mux għan għodin saqsin il-ministru, jisma ministru, ejni, nixina għazeba. Fent? Jow niġej tajni pali. Jekk ministru iġi għaj disma interessat li ta'men xa ħagħa għax nħossu li. Għajjena nikonsidra, għakum minikun. Għadimt ma żewġ gvernijiet jien. Xtraw Heritage Malta u ma stil. Do I owe it to anyone of you li għamiltu li pjaċi? Jek kint kom apprezzajtu l-arti tiegħi, good luck to you, ningrazzjakom. But that's it, man. Ma għandix obbligazzjonijiet. No, fuck away. U n-nies jgħidu ilek, per eżempju, jekk hemm politiċi tajbin jaħdmu. Ma ftit. Li infaħħarhom imma jaħasra qegħdin dragged mal-ħażin. U għamillom għastawom siġġu dal-axar, għurru tajbin. Eżat, ġifiri dik li t-wedġak, it-tajjeb ma rriduħx, aħna rridu jesmen, għet n-dutrunaw n-nies baktar ignoranza biex n-zommok ignorant, ignorant, għax jien nista' nkontrollak, għax jint ignorant. Jien nista' nollilek il-ħajja kemm trid, nibgħatlek naħċek ta'. Jien apprezzu. Dik hija l-ignoranza. Il-problema jiena ġifieri li nara hekk jiena hija r-reliġjon. Sawa, kif iżomm in-nies oppressati minn, meta daw tpoġġilhom dal-argument tal-aljeni minn, jiġħduh għall-aħħar. U fil-verità meta tibqa' taqra l-affarijiet fuq il-Bibja, daw juru isma daw għall-aljeni ta' mhux lost jangli. Jew kellha pereżempju tara ta' Santa Teresa d'Avola ta' fa' l-istorja. Dik għall-Madonna, 50 Shades of Grey kellha mal-aljen, ġifieri. Għax, bada jidħal l-istrumenti f'kull toqba. Pa' speċi, da' affarijiet li jesperjenzaw u kif femu għamuma, għalla. Il-Bibja, il-Bibja, skrittura, il-Testament l-Antik, itik ħafna deskrizzjonijiet ta' ċertu affarijiet li ġraw, l-Ezekiel, l-Elija, Ezekiel, mux nafjien tibqa' d-dej, da' Ezekiel, ċabta' sħiħ fuq dak li ra. U kif id-diskrivija għal-bicċa għax-xol, ok, rota fuq rota, d-dur t-tixħal, daw l-qawbi, u dawn l-anġli, u rota venez li minna. Għak da t-tijja, sa' l-miraklu. Chariot of Fire, mo se, taw il-manna, minn fejġiet il-manna f'nofs il-desert?
Dik jaħsbu jaħsbu mill-arka. Eh? Jaħsbu l-arka. L-arka kienet għada ma ġieċ issa. L-arka ma nafx. Kienem xie tip tajnuna. Kienem għallali għatijajnum għan fil-ħoddu tifalom il-mannak. Għaj kullu. Fil-dezerda. Għabada minġuħ? Ma nsi għanna l-ġuħ. Manna. Summien, jista' jkun hija ġiet qata' summien għandna f'daqqa waħda ġdid titkraxxja fuq in-nies biex jiklhom. Daw huma fenomeni tistaqsihom. Ir-radjoattività li kellha l-arka. Meta mhu se tela fil-muntanja Karmel ta' Borin se x'imma dan. Sinai, whatever. U daw f'daqqa waħda niżel mill-muntanja b'xar u b'daqna bajda. Li hija kunċett ta' radjoattività. Kif għallu il-programmer kif timbena l-arka? Chomp, dep, chomp, dep, un-bad terġa t-sġilla kollox bid-dep. Il-qisjenu kollox, daw kiet fuħħamem, għax fjom xabba radio-attività, għax daw k-ktibni jom aħna, daw t-tablets, tal-li tammim bjom, għaffaj, imma, it makes sense, għal-fej, għax dik il-ħagġa tal-preżempju ta' dan tip ta' dep, chomp, u xnafjien, kienet iż-żomm il-radio-attività. U titħax fil-fiction un-bad tara, per eżempju, jennaf film bħal Indiana Jones fej fetħet l-arka u kullħat s-bada jitqaxxar. Fimt? ċifiri, xaħġa. Xaħġa. Em. Fimt? X'ma jsabbatom x'l-ewwel set li kellu? Meta dan ma nafx kemm da hemm fuq kulħadd ħaseb li telaq u għamlu oġol. X'ma jsabbatom x'la fejn mort ta' għandna nħara jien nitkellem mal-programmer jum alla. Mbagħad inkom tiġu għal-modof, ma sibtuni xaw vintajtu dal-osti oġol biex toqgħodu għandran. So, hemm ċerta fatturi, jes, li għandna ma jes, oħraqnihom il-daw l-għalijani, għandna ta' kemm il-darba ġifieri, kollu mill-ġurnata. Ma nafx. Il-piramidi, m'hemmx barriera, hemm ġidma fakkwata ta' xi 2000 mil kwadru li tista' ssib dik il-ġebla. M'hemmx barriera. Aħna u Malta jekk għandna hemm bini d-dar globiġerina, hemm barriera li tajna globiġerina. Jekk għandna hemm bini d-dar marmo għaw whatever, hemm barriera tal-irħam. Fim? Ta' dawn imbirkin piramidi. Maħux barriera. Il-ġebla hija flint, tija daqqata martel, u joħroġlok spark. Il-ġebla nifisa, jisa flint, jisa zon or, b'saħtu, unbreakable, li jess meta tija daqqa, jisa meta ta' ġili raj, ta' tifuqu smar, u joħroġlok. Jispar. Dan, hekk din toħodha bċerta, dan, għaw. Jisparkja. Jisparkja. Kif inhuma mhumin ġewwa? Hemm din it-toqba li tmullek eżatt mal-istilla li tpartex li jiża. Mill-Queen Chamber. Eżatt. Ġieri inti jekk għandek l-Orion Constellation, il-piramidi ta' Giza qegħdin kollha mal-istilla li qegħdin fl-Orion Constellation. Ġieri il-forma tal-piramidi u l-forma tal-istilla huma ekwilibrati bl-istess mod. L-ewwel piramidi kienu, ma nafx jekk tafx, kienu jagħmluhom bit-torba mill-imbarazz. Kienu jagħmluhom bħalma hemm l-Ingilterra u hekk. Hemm nisħiħa isa' f'belt waħda ta' dinja, belt ta' Zinċunturin qed nitkellmu. Fe għandek l-Asteċin Messikani fejn dan il-belt. Għandek piramidi. Bxin raġuni daċ xerif fuq mill-ekwator, ma nafx xini bċaċ, ma huwa fenomenu wkoll. Għax il-piramida huwa xi ħaġa naf. L-Asteċi, per eżempju, li kienu jataraw ix-xemx, għax ix-xemx hija għalik tagħhom, għax kienet tagħhom il-ħajja l-enerġija li kellu x'nafjin. Dejjem ikkombinati ma dawn il- ma l-univers, de aħna bħala nies kombinata ma l-univers. Recently, xkultant in-nies jgħidu xi xagħti hija l-qamar jaffettwa l-imħuħ tan-nies. Kienu qed jgħidu sar minn tsunami, tajt tiġi minn qabad. Illa jkollok qamar ċertu hawn nies hija, and that's why they called lunatics. Hawn klieb f'qamar li jamlu lek lej full moon, per eżempju, jġejt full moon, li jamlu lek lej sejrin dej hawl. Jajt. Fimt? Ġi, aħna, hemm xi ħaġa, aħna fid-din naħduha for granted, għax aħna nlaqgħu li kollok biċċa Rolex Mercedes. Ma nafx jekk segwejx l-Skinwalker Ranch u l-affarijiet li ħirġin l-Amerika bħalissa. Min iżda sekk inti isla? Insomma, dat jaqdu kollox,
ġifieri il-paranormal, poltergeist, il-UFOs, qed jaqdu kollox f'daqqa. Daqs li kunti għandek orkestra, fimt, minn idoq il-kitarra, minn idoq il-violin, il-pjano, fimt. Kultant, per eżempju, jkun hemm il-pjano qed idoq, allora jkun hemm dal-fenomenu jiġri ġo dal-post. Taħseb li inti dal-fenomenu iġalek tara dak li tkun qed taħseb int? Mista sjadira għanek rivjeta, għet nitkellem fuq sinfonija, sa ta' ċertu affarijiet li jiġru u pers li huma kollha separati. Ma jagħmlu sens, once li jekk jiltaqgħu n-immaġna, ma nafx forsi kux qed nagħmlu. Per eżempju, bħal poltergeist, per eżempju jkun hemm apparizzjoni u ħsejjes. Per eżempju, il-pjanu għall-apparizzjoni u ħsejjes huma għat-tambur. Femta? Kultant jintaqgħu, per eżempju, u joħolqu xi ħaġa. Taħseb li ma jkun il-manifest minn ġol moħħ? Naħseb li għax tip ta' enerġija. Manifest minn ġol moħħ, mhux kapaċi jagħmel ħafna affarijiet, imma naħseb li għax tip ta' enerġija li tħalli dan it-tip ta' mhux għandek esperjenza ta' affarijiet li jaqa' ktieb minn fuq skrivanija waħdu, għamm minn fuq libra ktieb partikolari jaqgħu. Najna karfej waqa dak, ma waqax, xi ħaġa oħra. Fimt? Tibda taħseb. Ċerta sejjes. Fikwita ġa f'daqqa waħda tisma' tiżbita waqa xi ħaġa. Tibda tgħid imma xi ħadd laqathom daw, is this a poltergeist? Is this some kind of sign li hawn xi ħaġa li dara? Aħna nitkellem fuq esperjenza u għammu kompletament differenti minn dan qed nitkellmu għax qed niftakar fiha issa. Deja vu jiġu ħafna jien. Deja vu interessanti wkoll bħal 11-11. Eżatt, u nemmen ukoll bir-reinkarnazzjoni. Tajt li jara. Mela kont qiegħed Firenze jien u kont qiegħed f'dittur qed ġol l-Palazzo de' Medici. Għamil zmin nitallem għaw nistudja l-arti kont lajt da ma għamil zmin zaħi u kont mort ma dittur u immorru f'din s-sahra kbira kolla arazzi u pitturi u xnafjen u dan saqsa għawek għaw trebdor li jitlaq għal Ponte Vecchio u tista taħrab barra minn Firenze Ponte Vecchio jie. U bada jidin għarat nixxirkom xis sebuħ. Għin forsa għam rizin. Bad parti, maħġna t-kas, ma kienem xlebda tibta hinġis, jo xie tibta dali. Uħat ma seta jisibu da. Kif appena da ħajajt fejnu, għatlu, please, please, għatlu over there. Għadda baqa mbella ħajka għanna. Għat ma kellu tur tan jizda. Li irna xilom, jisibu, fejnu, dan it-rabdor, it was like his major thing. Bataj saqsini, ma kif taf ġejda r-buħra? Ġejda, għatlu le, this is the first time għamie, għalli bil-fors ġejda r-buħra. U naħlef l-qat ma mort emmek, jini ma taċ, ma nħobx, ma ta' nsifar, jom moċem kien, ma nħobx n-għodni ġematur, ma gwidi u xnafjen, n-għaffar li dajuni. Ma dak jħin, ħassajt li jem. Għan, it's like, tant ħassajt komfort f'din il-kamra, tajt ħassajt komfort f'dan il-post, jisni jesċtu dan il-post. Tali kontejx Firenze f'żmien r-raxximent, ma nafx jistajt il-kas. Ma xi ħaġa, jien Firenze tiġbidni ħafna, immur hemm u nara tibdiliet fiha. Imma for some reason dejjem inħoss dik il-kumdità. Jew għax il-post jilqak artistikament u hemm ħafna arti u twildet ħafna arti minn Firenze, infatti r-raxximent beda minn hemm. Jo għax n-nis japprezzaw l-arti. Jo anka n-nis kif tarom jisom xaħġa għandhom xaħġa artistika fija. Ekt mur hairdresser għandu biex tajn abstrakt tat-tali artist. Ekt mur restaurant memni paintings. It's all about art. It's the main industry. I mean, and the galleries gbar. Li, for some reason, jina għosni komdu. U dik dak il-moment li kont jgħatem, jisni kont xi darba f'din is-sala, ċara kristall ġifieri. Li kont naf minn fejn dan it-trabdor li jieħdu għal Ponte Vecchio. Dik waħda. Deja vus, kemm trid. Premonitions tal-biża'. Ġifieri toħlomhom qabel. Jew taħsibhom qabel. Taħsibhom qabel. Taħsibhom. Biża' u jiġru. Jien naf. Meta mit innannu kienet premonition li taqabel niftakar kien f'Sangajtanu, s-sebta issu. Dieqa kbira. Di għad xossa ġifiri ġieċa ħaġa.
Kera uġġat li ħafna drabi ġifiri, minna nkam ta' mitu ħabib tijaj, u xnafin, dem jisni nħoss dik xaħġa qabel ma tiġi raffi. Mbat, meta nisma, iza titlaq dik il-lara, ostra dik kienet dik id-dija li kienet tqabbani anzjeta, li ma nafxar fej ġied f'daqqa, whatever. Dawn huwa affarijiet li sfortunatament m'iniex ħabi bihom u nħossu għax naġġej xi ħaġa ħażina. X'inhu ġej ħażin? So it's like it's a warning. Ah. Imma dawn dejjem isom nies li forsi għam reason kelli xitib ta' relazzjoni u kuntat magħhom, anke sempliċi konverzazzjoni fit-tul joħdimna ftit xi ħaġa flimkien, issa jekk once tikelli xi darba daw jisni missejt magħhom fiżikament, isom ħalla u xi ħaġa enerġija ġo fiha. Li meta jkunu f'xi dan it-tip ta' sara min naf. Jiġrum ċaħġa, jiginaw Bjorn Fornhoza, per eżempju, naħdmu ħafna fuq għadib ċaħġa, la jminna d-dej minn palissa situazzjoni vera kara. It's like, Bjorn, nivvinta ċaħġa ħra, nivvinta ċaħġa ħra, għax it keeps you alive. Tifem, unħoss id-dwejjati għaw xogutant, jo, il-dikti għaw. Suċiri. Palissa. Fenomenali, ja, ħagġiex. Eżatt, maħanix natu kasa, hija zvintura kbira li qed tiġi fuq l-ġil ma nafx f'liema situazzjoni tgħaddi minnha li Alla jkun se jaħlek u whatever. Għax hija xi ħaġa li hija fenomenu għalija wkoll. Filli inti bniedem san b'saħħtek u f'kollox u filli titlaq għall-direzzjoni. Biex tagħmel ħabel monok jew taqbess jew whatever. Hija xi ħaġa li jinħossni direzzjoni mhux ġust mentali fiha biċċa xogħol. Hemm xi ħaġa sinister. Sofferenza. Hija xi ħaġa kważi sinister xi kultant li inti moħħok tfajtu f'dak il-mod u ma tistax għandna tagħmel reboot tagħha. Istabrat nżemmi reboot, għajt li l-programmer jgħamil reboot ta' d-dinja, please. Please. Jien kontet naħseb milux et jien naf biex bniedem jesa sa' dak il-punt. Jisu pa' speċi memx iktar ta' għamamen. Jisu jgħamil exit. The easy way out. That's the word exit on. I mean, ma still, ġida, nitkellmu, reċenti, bniedem partikolari. Qatt ma niftakar li qatt xi darba wera xi mument ta' dwejja, da jiltaqa' miegħek iġib lek drink, jitħaq, nitkellmu fuq min oġġett, għadu żgħir, għandu d-dinja qudiemu, arus, għandu karriera, għandu jilab fi sports. Taf min sabu f'garax magħha. Dak iġimgħu nara kien għamet jixrob magħna. Jixrob nżomma minn raħal fejjed jien nimqabba. Mbarek u xogutan sportu u drinku tara għal-dana. Mullu drinku da għamna, għattib. So, basikament il-fat li jattara darbi jidem u vdaqqa wahda, tajdem, kif jistajkun xġara? Xġdaħħa ġurasu? Kif stajtentu? Għaxdaħat ma jkun jaf minn xġadda, jisija ħazina, le, biskussi għadda sija ħazina, kwestjoni għannani. Għalija, jaf fenomenu iħor, kif bniedem jasal, għandu familja, għandu nizuħobbu. U ma jxeklu xej dan il-minħajħalli waraħ. Waraħ. Alright, min li jgħamil daklat. Taj li għaddejċ minna, jntu kol, najla għaddi li għasib ija. At one time, għasir li kini kolla s-sa kollax, fajti. Għandi zoċ t-tfal. Meta nġibom għandi fil-weekend, kont nib-barterja. Dinajem najdax, nixtieq nagħti kuraġġ iktar milli nistema patetiku fuqha. Nib-barterja xi biċċa tal-arti biex nimla l-petrol kien hemm it-tali pompa l-owner tal- pompa kien ħob l-arti. U kien jitfali b'40 euro f'din il-korozza. U nagħmel ġimgħa nixribiha. Nutilizza Facebook, nitfa' xi paintings dak iż-żmien litteralment ta' tant kont isni mejed bil-ġuħmen. Nejek bniedem jgħid li biċċa ma dekar. Ħanti 20 euro ta' ħadi, ħanġibilek issa. Dak it-tip, biex jiena fil-weekend ikolli dik il-50-70 euro, 80 euro, ha, biex ngħid it-tfa' xejn McDonald's jew xejn xi ħaġa sajjar tad-dar. U għot juħdu pieċir. Un baħt it-tnejn terġa taqa għal-mizerja ta' kif. Isak, da' isak tiġi bħal drug addict, t-speċjala kif droga, u tara kif tagħmel biex ħatterġa ta' kwista biex terġa ta' kuħun daqqa. So, bażikament hija tgħaddimna, u meta tkun f'dak il-moment tkun jien naf
ma kellekx biex tħallas il-kejbel, għatawlek il-kejbel, mandekx internet, qiegħed fis-sodda, xillu straħ noqgħod nagħmel. Immur barra nimxi. Jien naf tħares dej in fixkun vodka li xtrajt għandna fil weekend xi kollok ħabti drink xi kultant. Nifqgħu kollu ma balla permlin qed nieħu. Jew jgħaddilek mamma, ħagda l-affarijiet għax tant taqaf estremità ta' dwejja. Għax kultant dak id-dwejja jaf jirbħek. Li tiġġieldlu u li tiftakar fin-nies li ħadħalek. And that's it. U that is the only thing that keeps you away. U taħseb forsi jkun hemm żmien daqsxejn aħjar. Naf anke l-immaġni apparti minn hekk, imma tibda bl-immaġni ta' uliedek qed jibkuk. Fimt minn ħajsibni, inqgħod waħdi. Ġenituri dik l-om. Ġenituri, fimt? So basically, yes. Dak huwa l-healing thing li daw. Hekk forsi dan ħajasal dan messaġġ. Aw minajjar minn għamel suwiċidju egoista ħalla ma tkunx taf minn xaddej bniedem għax bħal martlek, taddi minna daqs ta' t-silma. Jien naf minn mar juqtulħu bideħ għax telqtu t-fajla. Għaw minn toqtlu telqtu t-fajla jmur jiċċelebra għal ma donċu dak li kun faddal biex ixħi għanna la marif għaw jien faqom ġo kruz. Ġi, modu modu. Modu modu. So, yes. Ixtaqt nsaqsik fuq li qed l-ewwel l-esperjenza ma nafx jekk tixtieq tgħidha tal-eżorċiżmu. Mela, skilli nistgħidha. Dan kien ġie bniedem li kien jaf li kont qegħdin nagħmlu productions u għal in-nas m'għamlu li pjaċir hemm il-tali Patri li jixtieq li jinġibed film, jinġibed tal-eżorċiżmu b'mod professjonali mhux b'xi kamra. Tal-qamel, u għalinna mal-lawar, għannu xaqal eżorġizmu, tlu ju nġi, għazbna għan għotwar kamra jen iż-zumja, u għamlu ħafna komedi minn daqot, għan il-filmja għad bieċa għaxwa. Ma domanda kienet li ovja, intellaw l-affarijiet narmaw u nitlu l-barra. Ovvijasti għamlu tripod, kienem zewġ Patri u Assis rinomati għal eżorġizmu. Fuq din it-tfajla ta' 14 sena, il-post kien ir-Rabat. Niftakar missiera kien għalinna namlikom kafe, u xaħġ, wazan għajspensi, u għet nitkelmu fuqa, u bada jikpi, x-sadi panna, u l-wedit li għet namlu, u x-nafin. Insomma, u din it-tifla għedha fuq, jisa kettara l-fim ta' di Exorcist, għedha fil-sodda xna fim, blajnuna tomma biex iż-zomma, slaleb, il-mambirek, bibja, jisa kettara dana. At one time, għedin is-sfera ħna, kamma ta' s-sodda taħħa għedha fuq, tarraċ fil-ġempek u t-tifla fuq. Għed nisema għad it-tifla, tajjat, blingwa, ibrajka jisa, u tajdi fix. Irna xirek tinduna li jibrajk, għax meta kontrajt The Passion of the Christ, il-film kollu huwa bl-ibrajk. Allura nistema dak l-aċċent isu qarbi u latin fl-istess ħin li literalment titwerwer. Meta saret is-sessjoni u kollox, I mean naf li din it-tifla raqdet, ħadet kedda ġifieri sew, naf li din it-tifla raqdet. Dan il-patri ħareġ it-tripod u il-kamra barra u niftakar kien sar speċi ta' break biex tinbidel il-battery, niftakar għadik, ġifieri, minn kien tela il-kollega tiegħi u biddili l-om ġo daħlu u tefa' il-kamra. Tajni tejbda, żarmajna u da' sekk. Ġidda meta tkellimna miegħu kien għadha l-meeting miegħu, għalinna x'se jiġri very confidential, għaliex da tape rid titlaq il-Vatikan. So yes, nemmen li il-ftit li smajt, it-tejp ma rajtux jien. Imma il-ftit li smajt kien hemm eżorċiżmu għaddej b'saħħa qawwi ġifieri. Jien tkellimt ma' qassis normali kont ilu ħafna qabel ma bdejt il-biċċa xogħol. Għax issa ħadd minnhom ma jrid jiġi jew ikellimni, ovvjament ma nafx ħara. U kien qalli li huma ikunu xi ħadd jew qatt jilab ma' xi affarijiet sataniċi jew hekk jew b'xi wieġa bord. Ma tafx jekk dak il-każ hekk. Li tiftaħ gates li mhux suppost tiftaħhom, taf li ħadd jilab man-nar. Li jistgħu jess inti minn ma taf dan il-
kumrazzjoni nishtiq zaqsiru l-gaffjera d-ġi darba demoni jazistu jem saħtiet seħtiet li jitfawlek demoni ġofik il-kunċet demoniku jinnaf parte li tista tispiċċa f'dik l-estremita meta xaħat jibda jisħtek u jinnemmen bis-saħta għax ija xi ħaġa li ma konx nemmen biha għax ħadd ma' iktar b'saħħtu minn Alla u l-Ispirtu Santu. Imma jess, jekk bniedem jikkonċentra fuqek u jixtieq dak l-akbaħ sara, jekk inti ma tafx tirriversi allura, dik is-sara kapaċi torħu jkun hemm ħafna affarijiet li juruk li għandek xi tip ta' ħsara ġejja, semmu jinnaf qatt ta' urdien. Ġobitħa. Tajdu talaw midranax daw, hija qatt ma rajt urdina, qatt sal-Madonna, u daqqa waħda tara mijiet. Ħafna affarijiet, nituk messaġġ, ni hemm xi ħaġa li hija sinister. U tħossom, anka ċert tip ta' uġieħ mart ħruq fl-istonku. Innaf, għamin affarijiet li li m'hemmx deskrizzjoni għalihom eżatt, ma jiex. Smajta, per eżempju, li l-Università xi ħaġa tajba, mbagħad joħodlok xi ħaġa. Ejja, aha. Mela, mela. Għax din interessanti. Da bħalma tagħti u awtomatikament tirċievi. Jinnaf għamend biċċa karità, jiġini. Forsi għam riżin nemmen li meta tagħmel il-karità, tirċievi lura. Mhux iddoppju, ma dalix il-karità biex nirġievi, għax mhux kwistjoni tek. Imma jess, bħalma qed tajt inti. Tieħu xi ħaġa tajba, torqoslok xi ħaġa u viċiversa. Ġifieri taħseb li hemm correlation hekk. Għax di ta' s-seħta jiena naraħħa jisu bħal meta xi ħadd ikun għaddej fi żmien tajjeb u mbagħad jinqaralu xi ħaġa. U jibda jitost jax seħta. Għalhekk kultant naħseb li hija hokis pokis, ġi ġast l-opinjoni tiegħi feb. Lejna l-istess infatti xi kultant tgħaddi il-moħħ jgħidlek temminx, temminx, blokkjat biċċa xogħol, temminx, fil-verità taf li ġrat. Taf li minnet jirru kontaħħilek, l-bicċa għaxxol jgħavera, imma il-muħaxi kudan, dak li ħin jgħalek le, block it. Yes, l-esperienza tkunem, imma tant ma tkunx tritt tammet li jgħati ġirilek, li tiġi in denial. Imma meta tagħmel riflessjoni fuq għal-bicċa għaxxol, u tara l-patterns kollha. Yes, għaw min, u għaw, għaw min, u rajt podcast darba u koll, barrani, fuq dil-bicċa xol ta' supernatural fejtista, enti automatikament jien minar ekki kolli xie affarit tijak jien nistana millek mamu li lek, u nistan kan nibba ta' kantalla, barra li noħloq loka għanna inkwit fil-familja, inkwit finanzjarju, inkwit f'kun inkwa aspet fil-ħajja, fil-li għaddej normali, inti fil-li f'daqqa wahda jibdaw jgħalaw daw l-intriċi kolla. Yes, kien għaw minn għammetta, għammetta minn irnexxu li għamel is-seħta ġifieri, li għalhekk hija dawk xtaqthom kelli dan il-klijent, ġabli dan l-affarijiet qudiemi, ħallasni, u għamilt bis-seta tiegħi jien irnexxu li nagħmel dan it-tip ta' magħmul. U jeżistu. Jien li nemmen fis-sens li naħseb li hija kredibbli dik li kienu jgħidlek l-ewwel ta' The Man Who Stared Goats. Daw pratikament kien hemm is-CIA u bdew jispijaw fuq ir-Russi, ir-Russi bdew program fej jiġbru n-nies bdew super poteri, sawa ngħidulhom poteri ha. Per eżempju, min kien remote viewer, ma nafx jek taf x'inhu remote viewer. Spjega li aħjar. Tikrit raġġo envelope u inti tpinġi li x'hemm ġol envelope. Ok, yes, ok. U daw bdew jagħmlu l-istess, bdew jiġbru n-nies, it-tfal u alla. U bdew jiġbru dawk li kienu mhux lower than 68%. U daħal put off għal li kien in charge għal ħanibda nġibu s-suldati biex nippruvaw s-suldati u nagħmluha weaponized dil-biċċa xogħol. U bdew jaqbdu l-annimali u jgħodu jħarsu straight li l-annimali. Fim biex jaraw jekk jiġri xi ħaġa jew dan, u kien hemm improva jgħaddi minn ġol ħitan.
يقعد يحسبك باش يبروفا يدي من جوا الهيتان عش داو الروس يبداو يسمعوا بليت يبروفاو يعملوا دل بيتشا شوال باش يكوبياوهم او تاري موديو تهدم زقور تهدم زقور اش ام بروف يجي في ريلي تهدم او دا براتيكامنت السلدات يبداو يحارسوا لي داو الوستياناتش او داو دا الموس او داو الموس بدت تقفلهم ألبوم اما الخسيب كين لي موت فهمت موت موت da bum, imutu, għalla. Ġifri dik naħseb forsi tagħmel parti minn li qed tgħid inti ma naf xorta. Strambal ħaġa. Knisja, temmen bi jaseta. U qed nitkellem fit-tul mal-viċi kappillan tar-raħal u kellna diskussjoni vera I mean intelligenti fiha biċċa xogħol. Obviously dejjem il-parir ta' Qassis huwa li titlob issa Mikel tagħmel il-mambirek, titlob l-Ispirtu, temmen l-Ispirtu Santu, u waqwa minn Alla mawħad. Dik it-tindifa nemmen bija jien, issa hekk San Mikel kien xi tip ta' għeljin tajjeb. Il-mambirek forsi li għax ġej mill-Ewkaristija ta' Kristu għandu ċerta seta'. U l-Ispirtu Santu per se jekk kien xi tip ta' għaljen li aħna l-Ispirtu Santu mbeġġu bħala ħamiema li dik ukoll forsi aħna nistema' jisni ngħid Terezija immensa kbira kif il-Madonna ġiet inseminata. Nemmen li jes tista' inti b'dawk dak it-triangolu terimina ma jkollok din il- il-qawwa ħażina li tista' titħoġġu fik. L-Erezija ta' din l-Erezija, t-istema Erezija għalina Maltin. Imma fort, ġabit li kurzita kienet u kienet ta' me' sens. It's like kif l-istoria ta' dan l-Ispirtu Santu simina l-Madonna u joħroġ persuna minn ġo fija Ġesu Kristu li kien jirnexxielu li kellu sa' seba' sens. Seven sens. Li kien kapaċi jfejja, għajem il-mun l-mwit, għabbat nar fejrit, kien jgħamil mirakli, jgħamil fuq l-ilma. Jgħamil fuq l-ilma, jgħaf jitkellem, kellu intelligenza għawija. Dan huma kollha skritturati, ġifieri jekk inti għandek erba' evangelisti, ħamsa propjament, ma wieħed ma jinstema'x li kitbu fuqha da, bħala xhieda jinkella kienu spakka galli, huma skritturati. Qabel Ġesu Kristu ma nagħlekx ikollox huwa vera, fimni, I mean l-aħħar profeta kien San Juan il-Battista. Battista. Fimt, ma nagħlekx li kienu vera, I mean għax hemm stejjer bombastiċi immens. Biss Ġesu Kristu l-33 sena li għamel ħaj, ħajtu hija miktuba, hemm records tagħha. Palma hemm records Archimede, Plato u daw in-nies. Li irnexxilhom jħollu d-demokrazija u bdew aħna l-iktar dak li nafu bihom bħala kif bdiet l-intelligenza, jien naf il-matematika. Jien pereżempju jekk tara nistaġbu bil-Michelangelo aħna li hawn David tal-Michelangelo. Il-Grek jien għandna qed nitkellmu fucking 2000 sena qabel kienu jagħmlu għandna xogħol bi-preċiżjoni. U l-Indja. Fimt, u l-Indja, ġifieri u dawk is-suldati Ċiniżi hemm tat-terrakotta. Tat-terrakotta. Ta' qed titkellem preċiżjoni għandna 2000 sena kważi qabel ma. Taħsibhom jisom qabdu bniedu għamluh tal-ġebel. Yes, infatti dak kienu Ċiniżi mal-Ċiniżi jes. Mal dawn it-tribujiet jinn nafi kux Vandals, Visigoths, Hans, ma nafx kienu, dak iż-żminijiet kienu dan. Anka qabel, nitkellmu qabel. Kienu jpoġġuhom fuq il-Great Wall of China, isek għandek xi armata intom meta tara dak in-niskola dejx xejn ta' diskom to be unbeatable man. Fucking might as well go. Palma kienu jagħmlu n-Nazisti kienu jinfu tankers biex ta' parsi għandhom l-armament. Ma kif jien jgħaddi l-ajroplani jgħidu l-ostja minn daw x'għandhom. Imma fil-verità kienu. Yes, yes, it's all strategy. It's all strategy. So yeah. Nirringrazzjak Mark tal-li ġejt għall-istadina tagħna. Forsi nagħmlu podcast xi darba oħra fuq xi suġġett ieħor. Ma dejjem huniex dawn podcast jien ta' żlong li tkun tista' titkellem kif trid u forsi jasal il-messaġġ. Għalkemm bħal Mark podcast ieħor
السير popolari ma fl-istessin jissibxeba nis li jibdaw ħarġ u lejk b-moti juħarġ. Tkun open u t-tkellem kif t-ixtieq. Da, dan kien podcast. Ja, grazie tal-na maknawx whisky d-darba. Forsi t-darba li mis. Għax tkun tal-na, tkun nizlaxem. Eħ, tkun bil-lejma. So, basikamente, ja, naħseb kien deċenti. Għakem, ftaħna ftit affarijiet li. U ma absin biex iġu assorbiti. Għandek xi ħaġa għall-futurek? Fil-viċin? Efem, I mean, xogħlijiet hemm xiridu jsiru. Xi event jew hekk? Qed palissa aktar qed nimmira xi ħaġa li għandna okkażjoni li nimorru barra minn Malta. So bażikament qed naħdem fuq Abrikwiet issa jiswa ħabta ta' Ottubru Novembru. In the meantime, xogħlijiet lokali. That's all. Ma, thank you ħafna. Ragazzi, għom, nira kull dan il-raġel. Sa' għawek studio, veda, ġenu palmatu kum xitarba. Nġi dana, għadu, nifintaw xaħġa. Thank you. Ciao. Grazie tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għaxtejnuna ħafna.